Il grupp parlamentari nazjonalista qed jippjana li jiltaqa' rispettivament jekk il-Kap Adrian D'Elia jkunx preżenti jew le. Żvela dan il-Gazzetta di Malta Independent fejn qalet li sorsi qrib il-grupp parlamentari huma determinati li jiltaqgħu anke jekk D'Elia jibqa' ma jilqax il-grupp. Madankollu din id-darba mhumiex jinġabru firem kontra l-Kap Nazzjonalista, għax is-sorsi spjegaw li n-nies li kienu wara din il-manuvra fil-passat qed iżommu lura minħabba li faċilment jistgħu jkunu identifikati. Intant l-Independent valat ukoll l-isforz li nġabru firem sabiex jitlaqqa b'mod straordinarju l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista biex jiddiskuti mozzjoni ta' fiduċja f'Delija waqaf ħesrem. Dan kif il-persuni wara dan l-eżerċizzju qed jibżu li dan l-isforz jasal għall-widnien il-Koordinatur Politiku Jean-Pierre Debono. Sorsi spjegaw iżda li kieku kollu jitħed vot ta' fiduċja f'Delija minkejja li qed m'għandux l-appoġġ li kellu qabel, xorta waħda jirbaħ dan il-vot ta' fiduċja. Fir-rapportaġġ estensiv tagħha dwar il-kriżi fil-Partit Nazzjonalista, l-Independent qalet ukoll l-Eżekuttiv se jerġa' jiltaqa' u jivvota fuq min seħu s-siġġu parlamentari ta' David Stellini. Iżda qabel dan iseħħ iridu jiġu eletti żewġ membri flok l-ex-President tal-Eżekuttiv Mark Anthony Sammut u l-ex-teżorier David Camilleri. Il-Gazzetta spjegat li dan ifisser iżjed dewmien għall-awċi Kevin Kutajjar li sa issa għadu qulu nika persuna interessata f'dan is-siġġu. Intant il-Gazzetta llum irrappurtat ukoll li D'Elia qed jiltaqa' ma' x'deputati nazzjonalisti. Madankollu dawn il-laqat ma jidrux li tħallu l-frott mixtieq. Deputat li tkellem ma' lillum qal li wieħed minn sħabu d-deputati qalu li ħela siegħa minħajtu waqt il-laqa'. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.